Il-biża' waslet lill-Partit Nazzjonalista biex jagħti gambetta lil pajjiżna f'tentattiv ieħor biex itellef il-programm ta' ċittadinanza b'investiment propost mill-Gvern. Hekk stqarr is-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici meta s-Sibt filgħodu kien qed jitkellem fuq il-programm is-Sibt il-Punt fuq One Radio. Għaliex il-Partit Nazzjonalista qed jibża mis-suċċess dan il-programm. Il-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil mar fl-Ewropa, mar fil-Parlament Ewropew u akkosta kollox li jagħti gambetti lil pajjiżna. Programmi bħal ta' Malta saru qabel. Ara qatt smajt diskussjonijiet fil-Parlament Ewropew fuq programmi ta' pajjiżi oħra. Il-biża' tal-Partit Nazzjonalista mill-ġid li ser iġib il-programm ta' investiment individwali f'Malta u t-tama tiegħu li jiskurja xi punti politiċi wasluh biex jibda kruċjata kontra pajjiżna. Għalhekk filwaqt li l-Gvern għaddej bil-ħidma tiegħu biex iġib il-ġid li minnu ser igawdi kulħadd, l-Oppożizzjoni ħsiba biss biex ittellef l-interess nazzjonali, qal is-Segretarju Parlamentari Owen Bonnici. Dan jikkontrasta bil-kbir mal-mod illi bih kien jaġixxi l-Partit Laburista fl-Oppożizzjoni, illi minkejja li mhux dejjem qabel ma dak illi kien jagħmel Gvern Nazzjonalista qatt ma mar iħammeġ isem Malta mal-barranin. Bej li nagħtu gambetta lil Lorenz Gonzi u bej li nagħtu gambetta l pajjiżna le, pajjiżna ma ntux gambetti, pajjiżna l-ewwel qabel kollox bis-serjetà. Is-Segretarju Parlamentari Owen Bonnici qal li l-Gvern ġie fdat biex imexxi lil Malta l quddiem u ser jibqa' jieħu d-deċiżjonijiet fl-aħjar interess tal-Maltin u l-Awċin kollha. Fl-istess waqt l-Oppożizzjoni qed tibqa' tipprova tagħmel ħsara lil Malta. Meta jaf illi ħadd ma jaħsillek wiċċek biex tkun aħjar minnu, il-Partit Nazzjonalista ħa il-programm ta' investiment individwali quddiem il-Parlament Ewropew għal diskussjoni, qal is-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici. Diskussjoni li kienet immirata biex tagħti gambetta lil pajjiżna minkejja li ma torbotna b'ebda mod, għaliex sal-lum il-Parlament Ewropew m'għandux kompetenza fuq programmi ta' investiment bħal dak propost minn Malta.